Insermilkom bib tiegħi u segwaċi tal-Kamra Sportiva qiegħed hawnhekk sabiex nagħti r-reazzjoni tiegħi għall partita Real Betis kontra Manchester United, logħba li Red Devils serbaħna bl-iskor ta' 1-0, gowl sabiħ ħafna ta' Marcus Rashford illi għamlu issa jiġi skurja il-25 gowl fl-Ewropa għat-tim tal-United u jaqbes ukoll lil Cristiano Ronaldo u hija logħba illi bħala partitarji ħadnija kellna 3 goals vantaġġ mill-ewwel leg u rnexxilna wkoll nerbħuha li ma tantx allura tħalli spazju fejn wieħed jista' jgerger wisq. Irridu nanalizzaw infatti l-logħba f'kuntest illi il-United rebħu l-ewwel leg b'mod komdu li kienet xi ħaġa li forsi sorprendiet lil ħafna partitarji li inti terbaħ tim par-Real Betis 4-1 ġewwa Old Trafford li allura tat pedina ta' siq ġewwa lit-tim sabiex ikun jista' jikkontrolla l-partita u jieħu vantaġġ komdu ħafna ġewwa Spanja, però fl-istess ħin konna qegħdin nistennew risposta min-naħa tat-tim ta' Real Betis, tim li ġej minn Sevilla, speċjalment meta tqis li huma kwajt Sevilla huma tim tajjeb ħafna, huma sejrin tajjeb fil-kampjonat tagħhom Spanjol u tqis ukoll li il-home ground tagħhom huwa ground kbir ħafna l-Estadio Benito Villamarín illi jasal fuq minn 60,000 partitarju. Ġifieri l-ar ħaġa li sta tagħmel f'dawn iċ-ċirkustanzi huwa tgħid li għandna 3 goals vantaġġ u diġà għaddejna għall-kwarti tal-finali. U l-logħba ma tiex l-importanza li jixraq ilha. Però dan ma ġarax, ġifieri ovvjament wieħed irid janalizzhom f'kuntest l-affarijiet ukoll, ġifieri naħseb fl-ewwel taqsima forsi rajna logħba aktar miftuħa iktar milli xtaqna, ġifieri kellhom okkażjonijiet li jiftħu l-iskor fl-ewwel minuti tal-partita tim ta' Betis, ġifieri ċ-chances li kellu ġewwa kien kif ukoll Juanmi u allura dik tista' tkun logħba totalment differenti jekk wieħed minn dawk il-gows jidħol. Il-United kellhom iċ-chances tagħhom ukoll, il-Weghorst ġifieri kellu ċans ukoll jiftaħ l-iskor naħseb ma ġġielix biżżejjed hemmhekk naħseb seta' jagħmel aħjar f'dik l-okkażjoni u l-partita kienet ġifieri kienet ta' xejn b'xejn u naħseb kif kienu marru l-affarijiet ma tantx kien hemm wieħed x'jista' jgerger. Immorru naqra wkoll għall-line-up, ġifieri l-line-up bħala line-up forsi kien hemm min xtaq illi players bħal Bruno Fernandes u Casemiro minħabba li kellhom il-karta safra ma jilagħbux, però għaliex jistgħu jekk jaqgħu karta safra oħra jmissjaw il-logħba tal-kwarti tal-finali dejjem jekk Manchester United kienu se jgħaddu, kien hemm inqal aħjar li ma jilagħbux dawn it-tnejn, però Erik ten Hag kellu idejat differenti, ġifieri ddeċieda li jilgħab liż-żewġ plejers mill-bidu u l-riżultat tal-partita naħseb li taħraġun għaliex it-tnejn li huma ma qalawx il-karta t-tieni karta safra, ġifieri se jkunu 2 available għall-kwarti ta' finali. Naħseb pressa poco ma kellhomx prestazzjoni ħażina, speċjalment Casemiro, naħseb kellu prestazzjoni tarġa' aħjar minn Bruno. U dan apparti minn hekk hemm element psikoloġiku wkoll li ġifieri inti plejer li jisek ma tilagħbux għax tgħidu għax tista' taqla safra, jisek qed tgħidu ma nafdakx li ma taqlax karta safra. Issa dawn it-tip ta' partiti meta għandek vantaġġ ta' 3-0 forsi wieħed jistenna li jisma' tiġi tkun iktar diffiċli illi wieħed jaqla safra xi tistenna li ħajkollok iktar kontroll tal-logħba inqas tension. Però fl-ewwel taqsima l-logħba ma kienitx hekk kienet quite open kif diġà għedna allura r-riski hemmhekk kibru wkoll. Però aħna dejjem nafdaw fil-coach li jemmen dak li jara u jemmen u naħseb li r-riżultat tal-partita jiġġustifika dik id-deċiżjoni. Bħala bidliet oħrajn rajna li Harry Maguire jibda wkoll fil-partita fosthom ukoll mal-Asja. Hija xi ħaġa tajba li ma narawx dejjem l-istess players
kemm għax il-United qegħdin involuti f'ħafna kompetizzjonijiet fl-istess ħin għandna bżonn lil kull plejer li jagħti l-kontribut tiegħu u Harry Maguire għadu plejer tal-United allura tieħu pjaċir ukoll li taraħ ukoll jikkontribwixxi wkoll għal goals, għall objectives li għandna l-United din is-sena. Ħadd pjaċir ħafna nara lil Pellistri ukoll illi rnexxielu wkoll jibda il-partita hemmhekk fost minflok Jadon Sancho u onestament s'issa l-opinjoni tiegħi rigward dan il-plejer hija pożittiva ħafna u naħseb li huwa plejer eċċitanti ħafna l-United kemm fil-preżent u kemm fil-futur. Ovvjament il-plejer mill-Uruguay u għadu żgħir ħafna, ġifieri għandu ħafna xi jitgħallem, jidher li huwa paċenzjuż li huwa mhux qed igerger għaliex għadu ma labx, kienu limitati il-prestazzjonijiet li kienet jieħu taħt Erik ten Hag, però jidher li l-plejer huwa paċenzjuż u dak huwa virtu li jkollok bħala plejer. Kwalitajiet oħra huwa pure winger, jogħġbuni ħafna l-runs tiegħu, jidher li huwa dribbler tajjeb ħafna wkoll u onestament naħseb li potenzjalment dan jista' jkun plejer aħjar minn Anthony u minn Sancho. Ovvjament għadu żgħir tiżomm saqajh mal-art, però s'issa jien meta nara isnu iktar jeċitani bħala partitarju li jaf jivvintalek xi ħaġa aktar milli Sancho u Anthony. L-itnej għandhom il-kwalitajiet tagħhom ukoll, ġifieri però onestament naħseb li Pellistri jista' jkun plejer aħjar minnhom, però dan għadna rridu naraw u għadna rridu nagħtu ċans ukoll naraw fis-snin li ġejjin kif jiżviluppa dan il-plejer. Però nagħtih marka tajba ħafna, nagħtih kellu prestazzjoni tajba ħafna, nagħtih 8 minn 10 u għall-ewwel ta' tqis logħba away u kellu prestazzjoni tajba ħafna. It-tieni taqsima kienet, qabel tkellimt fuq l-ewwel taqsima, it-tieni taqsima kienet ħafna aħjar mill-perspettiva tal-United, jiġifieri kontrollajna ħafna logħba b'mod aħjar, forsi rrid xtaqna li l-logħba tkun hekk mill-bidu, però fit-tieni taqsima dan irnexxielna nilquh. L-objettivi tagħna nilquh, forsi fil-bidu ma stajniex niskurjaw dak il-gowl Rashford li falla ċans qabel skurjaw konċidentalment qabel skurja l-ewwel gowl Rashford falla ċans ta' deb u tibda taħseb li mhux il-ġurnata ta' Rashford fersu, però mbagħad għamel gowl mill-isbaħ li ta' l-vantaġġ li United u serħilna moħħna mill-kwalifikazzjoni u minn hemmhekk li l-logħba baqajna nikkontrollawha b'mod tajjeb ħafna, jiġifieri element ta' kontroll ta' partita, riżultat u anke selection ta' tim m'għandix xi gerger. Kif diġà qed m'għandniex sospensjonijiet ukoll fuq il-kwarti tal-finali li ġejja wkoll hija xi ħaġa pożittiva wkoll. U il-man of the match nagħtiha kienet Pellistri u Rashford minħabba il-gowl li skurja sabiħ li serħilna minn moħħna u l-fatt li skurja wkoll il-25 gowl tiegħu fl-Ewropa nagħtiha lil Marcus Rashford. Kieku jkolli nagħżel plejer in addition to Marcus Rashford kienet tkun naħseb bejn Pellistri u Casemiro u kont nagħmel il-Pellistri għax għandi naqra preferenza għalih u naħseb bħala debut jekk ikun tiegħu lilu bħala t-tieni plejer tal-partita. U meta tqis li lagħab il-partita kollha wkoll li mhux faċli tal-età tiegħu li mhux fiżikament qed ngħid imma li jkollok il-coach li jagħtik fiduċja li tilgħab il-logħba sħiħa fi ground diffiċli. Dan huwa riżultat illi ħallilna l-istaġun b'mod ottimist ukoll miftuħ, ġifieri jien naħseb illi bħala partitarju l-kemm ma rridx minn parla żejjed, però naħseb mill-timijiet li fadal f'din il-kompetizzjoni naħseb il-Manchester United huma l-favoriti. Li tfisser il-favorit ma tfissirx illi inti awtomatik li se terbaħ it-tazza, allura it-tazza terbaħ bid-deċiżjonijiet li inti tagħmel bl-attitudni tiegħek fil-pitch, bil-luck ukoll u wkoll kemm tkun effiċjenti, kemm tkun clinical, l-injuries, ikun hemm ħafna fatturi il-polza
kemm tiffavorik jew le, kemm tilab l-ewwel leg home u away, huma kollha fatturi li jistgħu jkollhom impatt fuq ir-riżultat u fuq jekk il-United jew tim ieħor jerbaħx l-Ewropa League jew le. Però naħseb mit-timijiet li fadal il-United huma favoriti. Meta speċjalment, ġifieri waqt li qed nagħmel dan il-video, nafu li l-Arsenal ġew eliminati mit-tim Portugiż Sporting Lisbon li naħseb l-Arsenal kont qishom il-favoriti flimkien ma' Manchester United biex jollu it-tazza. Dan, ġifieri hemm tim ieħor li nqala, ġifieri naħseb din tista' tkun ta' vantaġġ għal tim bħal United, però nappell ovvjament bħal dejjem li nżommu saqajna mal-art u nemmen li kull tim li fadal biex tim jasal mal-aħħar tminja, kull tim jixraqlu ir-rispett tiegħu wkoll. Ma ninsewx ukoll illi għadna wkoll fl-FA Cup logħba li issa il-ħadd li ġej nilagħbu kontra Fulham, logħba mhux se tkun faċli, għandna l-vantaġġ il-home factor u nħarsu l-qudiem ukoll għal dak li ġej fl-FA Cup. Issa nistennew il-polza tal-Ewropa League naraw ma' min se jkunu qegħdin jiġu il-United, jiena nemmen li niġu ma' min niġu għandna biex nikkompetu. Grazzi tal-li segwejtu dan il-video sakemm ma narġgħu niltaqgħu u glory Manchester United.